Illum ħajkun program mhux tas-soltu x naħseb kull fejn ħares madwari naħseb in-nies qed jiġġennu f'daqqa waħda mellet nara nies li kienu razzisti primi bir-ritratt ta' George Floyd, qed nara nies li huma pro-lifers my body my choice, kulħadd qed jiġġenne f'daqqa waħda. Il-COVID sparixxiet, Bobby tagħna għamel il-miraklu sparixxija, issa nistgħu nintaqgħu sa 75 ruħ u mit għamilha l-Gustus hej. Wara ġimgħa wara li żewweġ it-tifel ta' fejn, man kamlilu ġimgħa qabel bi spiċċa berba tiqtates. Ejdilna kif inhi Bobby, m'aritx se teħ ir-rigalu x'hekk. Imma l-iktar ħaġa li llum tatni fajn dil-ġimgħa, u llum qiegħda unscripted għax bajt nisma' toqgħod taqra toqgħod taqra, anzi almenu naf naqra x'biċċiet minnkom Madonna qas tikbuma tafu. Oh God, hija il-każijiet ta' razziżmu għaw Malta. X'bajt naqra dil-ġimgħa każijiet ta' razziżmu ta' jir fuq nies fuq kulħadd, Marelli tal-ħnina u llum is-7 Ġunju, eh? Bħallum snin ilu fin-1919 il-Maltin qamu jiġġieldu għax għallewhom il-press tal-ħobs. Illum il-Maltin għax ix jiġġieldu. Għal xejn. Bejnietom, bej il-gażini, bej il-partiti, għal xejn, għall-arja. Meta jiġu għassiju no, fucking cowards, għafu għax ix jiġġieldu mela. Għal għan nodbu fuq is-suwed. Għax dak ir-razziżmu għaw Malta fuq is-suwed. U llum dik li qed ittini fajni, mela aħna x'nagħmlu? Fejn ridu aħna razzisti, fejn ridu aħna laqa. Laqa tar-Russi, tal-Ingliżi għax bojot. Kważi għandna inferiority complex dejhom. Imma meta jiġu xi ħadd is-suwed Madonna ta' ħnina. Ammi ma naħsbu li ġej ħajoqtolna, ħajbeżżana, ħajisraqna. Stanna ftit. Dawk huma ideat li għandkom intom. Issa, dawk huma nies umani. Jekk tintaqa' magħhom u ssir tafhom forsi tneħħu naqra mi dal-ġen li għandkom ġa magħhom. Pereżempju, nisma, daw jisirqulna x-xogħol. Mela, jekk inti trid ix-xogħol bil-5 euros fis-sija ġax-xemx, mis-6 ta' filgħodu sa nofs il-lejl, mur għamel tħajjar iridu ta' kemm iridu ġor il-knatan u taħdem fid-dlam bħalma jagħmel da taħdejja bil-bozza idaħħal is-suwed ħanużu hemmhekk b'lebda mod dispreġjattiv u jaħdmu bil-lejl ħajtellgħu il-bini. Ħajtellgħu il-bini. U dan jekk jogħġbok daw il-Maltin li mbagħad jisaqsulok għaw xi ħadd ma jarax kbir għal dattali xogħol. Mela ara sinjura jekk ma tix tara kbir, x'nu żgħu mbagħad? Hemmhekk għalhekk ta' hemmhekk korrajt, hemmhekk joddu għalina ta' hemmhekk ma jimpurtax għax isuhom bħala skjavi u nħallsuhom bil-5 euros jew bit-3 euros. Marelli tal-ħnien għat-tut feri tat-tifel ukoll ittieħ iktar. Hemmhekk korrajt, hemmhekk ma jimpurtax, jew jiġu jgħidulna għax ħadu kullum kien tagħhom. Mela femni di. Mela daġi fuq dajsa, ta' fuq usenduqu. U f'daqqa waħda għandu ħanut il-ħamrum u int twilittaw ilek hawn minn minn ġu f'ommok. U jew tgħix bir-relief jew bil-minimum wage. Mela l-ħażin int. L-affarijiet ittejhom kif inhuma. Għax dil mibeda diħdura kollha jew inkella kellna kummenti ħanara taħt kien hemm intervista ta' daw iż-żewġ żgħażagħ Jannik Jankam u Jacob Walker. U taħt li l-intervista fuq Love in Malta edhem biex tidher il-kummenti għadhom hemm. Kellna dal-Gustus x'jismu Melvin Grima li skontu daw huma xadini u rridu jru morru lura fil-ġungla fejn jiġru. Issa, Melvin, Flash News, hawn Maltin bil-ġilda sewda. Li huma Maltin u ma tistax tgħidhom go back to your country għax twildu għaw. U trid taċċetta. Trid taċċetta. Ta' tewma. Jew ġidra. Ġifieri, tridu tibdew taċċettaw għad il-ħaġa, ma jistax ikun il-kulur tal-ġilda jiddetermina x'taħseb niedem. Kemm hawn Maltin li qerduh pajjiż, dak ma narawx. Ejdu għax daw ġew mill-Afrika ġew minn dak ħajkissru kull ma. Ħarsu naqra barra, krejn kullum kien. Dak mhux l-Afrikani għamlu għam aħna l-Malti li rridu tal-patriotti, li rridu l-ħobbu l-Malta, mbagħad jiġu biex jikbu żewġ sentenzi bil-Malti ta' lajni. Ta' il-Madonna ta' ħniena, du x'inhu? Du x'inhu? U jridu għal jiġu jipproteġu l-Malta, ejdu li ntkun fucking razzisti u xejn iktar. Tipproteġu l-Malta kieku qod marru tintrabtu ma' kull krejn li hawn, ikissru kull ma' kull min għandu l-azma hawnhekk.
Lemma, ħanu zawom tal-daw jaħasra, għax tu zawom tridu, fejn ħalsuwom bieċiċri, emmek ma jimpurtax, emmek ħelwi. Imma mbagħad meta jiġu biex jużaw l-iskejjel tagħna, l-isptarijiet tagħna u s-servizzi għax jaħdmuha, hemmhekk le ta', hemmhekk le ħejjet jaħdulna kull ma, qed jaħdulna kull ma. U xi ħaġa li rajt iddur online u diqiegħda public. Ħa naqra kelma kelma. Issa, din hija ittra li kiteb dan il-patriot Desmond Falzon u semmija Kriminali Migrants. Qisu xi film ta' fuq Netflix da, Kriminali Migrants bej Malti u bej Ingliż. Dar il-patriot li ħobb il-Malta. Mela, ħa naqra għax trid taqra. It has to be written, to be read. Incredible, eh? Hello, Mr. President George Vella. Issa. Dam il-lider qabiż għall-lesson kif tikteb ittra, dan it-tfal tal-Year 6 ikoll qas jagħmluh dal-iżball, l-eċċellenza tiegħu għalmenu. Hello, Mr. President, hello, all. Għax ma għallu xoj siħbi. Ja, wow, mazza, jo xa ħaġek, missu għallu. Hello, Emma. I would like to tell you about the growing number of criminal migrants in Malta. And how the media is not reporting a lot of the problems. Mela, da s-signora l-lajbirek jaf iktar mill-media. Jekk taf, ejt il-media, jaqbatu, għamil video u jtara, l-lum rajt it-tali. Għamil dal-ħaġa, l-lum tista, mandek zont mur fuq TVM, jew fuq xi stazzjoni ieħor, rajt xi ħaġa, ħud ilha video, jekk daqshekk vera gravi l-affari. And how the law is being soft with the prison sentence given to them, special when they break their, THERE, please, bail conditions and set back to our street instead of going to jail once they do so. Punctuation imkien, full stop, ħanini, teżisti. Uża, għax taqta nifsi jinnu naqra. Mela, dan qed jgħid li daw kif jiksru l-bail jitilqu jiġru l-barra. Niddubet għandhomx biex iħallsuha daw biex joħorġu mill-bail aħseb wara bit-3 euro sistija. Imma I as a multi-citizens ta' mhux wieħed da jiswa ta' tnejja citizens. Don't think it's fair, flok fair, fair, F-E-A-R, to keep them in our country and have the venerable citizens and our police force in more danger. Venerable, venerably, vulnerable. Iġifieri daw il-vulnerable citizens, nimmaġina xjuħu morda, minn daw għandhom jibżaw, jien iktar nibża mitrabijiet, min nies li qed ikunu ġo xurxin għal volja qalula ma qogħdu l-bogħod minn xurxin f'paċe fil-bla maskli minn dawk qed ibeżżawni, mela daw jiġu hawn jaħdmu minn dlam sa dlam. Jiena lili s'issa personali qatt ma tawni trabil. And our police force in more danger. Issa. Ġlied aħna l-Maltini kellha meta niġġieldu fil-marċi Maltin ikunu, meta niġġieldu paċe fil. Ma nafx jiena. Imma ġlietu, ma nasibx li għax ġew daw sirna aħna f'daqqa waħda tagħna qaddisin. Hawn nies bojot tajbin, hawn nies bojot ħżiena u għandna hawn nies hija suwed tajbin u hawn suwed ħżiena. Ifhem, jekk aħna pajjiż li nottolleraw kollox, ħallu kollox għaddej, su xejn mhu xejn. Iltafuqna jekk jisirquna u jagħmlulna minn kollox ngħidulhom grazzi u proset. X'ti pretendu li jiġi hawn Malta? Mhux xi kriminal? Dejn mhux ħajġi xi filosfu jew xi professur? Jekk aħna nittolleraw kollox, noqogħdu għal kollox, jisirquna jqalgħulna ngħidulhom ngħidulhom bravi. Dew jistgħu jkunu bojot karti. Għax kriminali jiġu hawn. X'ti pretendi jgħidu, Malta tagħmel li trid. Ovvja li ħajġu dawk it-tip ta' nies, dejn mhux ħajġu xi Elon Musk hawn Malta. Ħajġuk tal-qieħ, ir-raqgħid lok għaw jgħoddu bir-rabas kollox. Fej laqat laqat, fej ħabat ħabat. Dawk jiġu, imma aħna rridu nqumu, fejn huma dawk il-Malti li qamu fin-1919 għax ollewhom il-ħobs. Illum jitollilhom il-ħobs jgħidulhom, heq m'hemmx tagħmeluk, ma tiffordjah kiex tixxejjiex, jew imma tiffordjahx 80 cents ħobża għal dik qed tara, dik sirna llum xejn mhu xejn, kollox jgħadni, m'aħna ma nużawx, imma tippretendu li hawn Malta barrani ħajġulna l-professuri, jiġu l-imlaqtin. Kien ridu l-professuri aħna l-Maltin li rridu għal inħobbu tant il-Malta. Niġġieldu minn il-Malta jitnejjek bina, min jitnejjek bina bdil ħażin tal-istar, min jitnejjek bina jwadbilna krejn ma' kull kantuniera, min jitnejjek bina jisirqilna l-arja nadifa. Dawk irridu niġġieldu,
Mena għadu jġildu bejnietna fuq iċċuċati, unbattarom emmek, t-nax fuq mejda jihdu l-kafe, u jint koma, t-t-t-għadu t-ġildu għaljom, u tamlu l-om iċċema, u t-ħorġu kurri t-raddaqsiex, u ma jitnejkum fuq darkom, u mu minnem, jiskom pastit si, u għas minn dawk it-tajbi, minn dawk li qabdu għak l-ħruq ta' stonku, men. Għaxi xe t-għu mullum il-Malti, għaxi, passivi kompletament, laqwa li t-jom juqdi l-latika u bejnietom, u jaqbdu għacċuċati, u l-istampa l-kbira, għas jarawa, għas jirrealizzaw, għu mominem, għet jisirqukom, u l-kbira għet jisraqkom, u għet tajdu l grazzi, u għet t-għodu t-fukaw fuq iż-żarb bħalek, u bħali, ta' bil-paga, jew bil-minimum wage. Fl-istess ilma, Edi, abjad, s-iswet, isfar, roza, safrattant, Inti tħalla 16 bħadċuċ u ħadd tieħor il-pappija u tittejlu grazzi wkoll. Ma tarax u mu minn hemm stenni ma x'waqaf naqra dil-opra tal-arti ta' dan ir-raġel. I can tell you the big majority of the citizens want this criminal. Deported tal-mument sibtu qed jitkellem fuq Konrad Mizzi, jalaw Konrad hi għandna bżonnok. Please, something have to be done. This is getting more dangerous in our streets. Ifhem, jiena għalija dangerous il-ħofor li jaw. Il-krejniet kull kantuniera, l-lum biex wasalt id-dar, ma nafx kemm il-krejn sibtaw, jgħalqula kittriq minn naħa l-oħra u t-tirriversi għaw kull ħofra tal-Beati Pawli. Għaw il-qawra għawek, għas il-qamar, għax tal-biza. Xiktar imma. Mela. The Maltese citizens deserve better, we don't need criminals, it will even start putting our tourist destination in choosing not to come to Malta. Mela. Desmond, ħanejdlek x'ma jiġu x'għalfej ma jiġu x'għaw Malta. One. Il-ħmieċ li jgħu, għalfej għandhom jiġu għaw, x'iġu jagħmlu? Il-trasport pubbliku, ilna ngħidu, iwa daqshekk diffiċli tirranġa trasport pubbliku. Jil-lena tiegħi kont nirkeb tal-linja, imma llum jew ma tiġix, jew tiġi tard, jew fulab, jew ma jtellekx, jew toħroġ nofsa triq ix-xejjirlu u qas jarak isu biex ma tarax lili fini sit piedi, trid tmur tirranġa l-katarretti tajbni. X'iktar kif jimxu n-nies miegħek, x'għaw x'jaraw, jekk inkomplu nkissru kull maw, x'ħajġu jaraw it-turisti. Ngħidlhom ara dak krejn number 1 San Ġiljan, dak krejn number 2 għadna San Ġiljan, dak krejn number 3 għadna San Ġiljan. Ostramen! Dawk ħajġu jaraw, rridu nibżgħu għalli għandna mela il-bajja tal-balluta safra, dik ħanġu nruhom it-turisti dan il-matipiku Malti isfar. Għax ta' għal xaħat, ħajkisru kull mem, ħajħuħdu għalilek li qiegħed triqet mejjet iċ-ċassat tiegħek dik, ħajħuħdu ilek, ħajtu għal ħadd ieħor biex jaqla' flus minn fuq darek u intu qgħod imċuċ riqet. U kerħu bajja kollha, komplu sejrin hekk. Imma. Of course, we all know the story. If we don't remove the rotten apple, what happens? Hope you will have time to answer my letter and complain. Thanks forward. Backwards, right, left and center, Desmond Falso, mela, Desmond. Jekk inti qed waħħa l-istat tal-pajjiż f'da? You miss the plot, eh? In-nies, it-turisti ma jiġux hawn għal affarijiet oħra. Il-businesses mhux tal-li ma jiġux hawn tal-li jitilqu, jekk ma jraw stabilità, jekk jraw il-korruzzjoni, jekk jraw il-futtamenti. Dawk il-affarijiet li jitilqu. Ġifieri, mhux għax iswed u għax abjad u għax roża. Ġifieri, dil mibeda rridu nifqu. U ħaġa oħra, każ ieħor ta' mibeda li kien hawn dil-ġimgħa kienu l-attakki fuq il-ħabiba tiegħi Terry ta' Bormla u l-preżentatriċi Anġel ħanaqra x'i sima x'in ninsa ta'. Oh God. Anġela Coleiro. Mela daw huma trans u ġew attakkati. L-iktar kumment li baqa' li f'moħħi kien hemm sinjura qalet imnalla kien naħnax ħallejniek tilbes id-dublett. Mela, min jilbes id-dublett jaf li mhux xi kumdita, wanni tirbir rieħ u turi kollox il-kulħadd u tu tixxawwad, jiġifieri tsir walking riklam tal-ederma. Jiġifieri daw u tuntu kaħna ta' isna ma nafxiex, bħalliku daw ma ġġildux għalihom id-drittijiet, marawx kazzijiet u dwejja. Marawx tajjira, dom sissa jaraw, jissom billi għamlu l-om il-leġijiet paper. Aħna l-iktar li għanna leġijiet fa' fuq l-LGBTQ. Imma meta nisġu in the man in the street, jibda juk, puff ta' kollok, ek. Aħna the man in the street irridu nagħmlu, mhux imbilli għanna leġijiet paper, għax paper għanna ħafna leġijiet, imma kemm jibdu għam in-nies. Irridu nibdew nagħmlu għom, minn jkunu żgħar, mhux radok kif inhu, radok isu sissi, radok isu
Inċitik fajnek, naċċittal kulħat, il-ġisem huwa ta' kulħat tiegħi nagħmel bih lir-rejt, ma jekk mandani ħadd, l-ebda gvern, l-ebda raġel, l-ebda ħadd. Kulħadd jagħmel li jrid. Solidarjetà ma' dan nisa, ma' din il-komunità li jiena min jaf nidejjaq bistalihom il-bidunet, anka fuq ix-xogħol, jiġifieri minn kelli studenti gejs jafu nixtieq li kieku jiktbu jew jitkellmu ta' li vera kont naqbes għalihom. Iġifieri xina minn xi waħda li nikdeb jindejjaq biss tal-dan nies. Iġifieri. U nibqa' dejja. Ma jinteressanix jekk inkunx famuża jew le, jekk inkunx maħbuba jew le, jien m'inhiex hawn biex niġu ħobbuni ta'. Jiena qed hawn biex l-idejat li għandi f'moħħi jgħaddu. Forsi xi ħaġa f'dal pajjiż tinbidel. Iva, jien għadni naħlom li xi ħaġa tinbidel f'dal pajjiż. L-nies jindunaw li l-pajjiż tagħhom mhux hemm xi ħadd ieħor x'in kien qed jaħdem għalihom jagħmel affarijiethom. Intom tridu bidluh il-pajjiż, jiena fiż-żgħar tiegħi nagħmlu. Issa sta għalikom għal xiex intkom kapaċi toqogħdu ċiċċibeqqi u ma titkellmux u talqu ħalkom jilli li jgħiduli kemm għandek gatz, kif ma tibżax, kif iħalluk. Qed nesprimi l-opinjoni tiegħi, jiġifieri kif iħalluni. U żgur li jħalluni għal madof. Le, min tridu jżommni. Dik hija opinjoni u rridu nitgħallmu ngħidu l-opinjoni tagħna. Ma toġbokx? Ejd li r-raġunijiet tagħha u niddiskutu. Mhix problema ma taqbilx miegħi. Ejd li għala u niddiskutu. Hemm billi taqgħod tajjir personali, hemmhekk ngħid torra jtirbaħtlek x'bin 1-0 for Sandra. Hija dik li naslu għassem kapaċi nagħmlu. Mela, minn x'imkien minn Malta jiena Sandra irrabjata u nkazzata inselmilkom. Ciao.